Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' partit proattiv b'diskussjoni mal-poplu Malti u Għawdxi biex ikompli jfassal il-politika tiegħu għal-ġid tas-soċjetà kollha. Dan qalu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech meta s-sibt filgħodu kien intervistat fuq Net FM. Mistoqsi dwar iż-żjarat li qed jagħmel ta' kull ġimgħa lin-negozji huwa qal li tkompli jifhem l-isfidi li qed jaffaċċjaw is-sidien tal-ħwienet filwaqt li l-Partit Nazzjonalista qed iħejji politika bi proposti li jindirizzaw dawn l-istess sfidi. Il-kompetitur illi għandu il-businessman Malti għandu vantaġġi kbar. Dak il-vantaġġi aħna ma rridux inħalluhom hemm għaliex illi l-businessman Malti rriduh illi jkun jista' jikkompeti on a level playing field. U allura aħna qegħdin ngħidu rridu nibdew b'fond ta' 40 miljun biex ngħinu propju l dawn l-intrapriżi jkunu jistgħu tassew jesportaw u jakkwistaw aċċess sħiħ għas-swieq Ewropew. Permezz tek, allura jkun jistgħu jipproduċu aktar, jistgħu jesportaw aktar, jistgħu ibbijaw aktar, jistgħu jagħmlu aktar profitti, imma żgur li se jkunu qegħdin iħaddmu aktar nies. Żgur l-infrastruttura jistgħu joffru paga ħafna ħjar lill-ħaddiema għalli ħassra li ntefqu dawk il-miljuni kollha biex tissolva il-problema ta' traffiku. Iżda din baqgħet tippersisti. Mela jew ma nitqux bin-nies. Il-verità hija dan huwa gvern li ma jippjanax, dan huwa gvern li ma jantiċipax u f'kull settur. Fis-settur tal-edukazzjoni rajna nuqqas ta' pjanar ġab, nuqqas ta' għalliema. Fis-settur tas-saħħa nuqqas ta' pjanar, nuqqas ta' nurses. Issa anka fit-toroq intefqu 700 miljun, 800 miljun euro u xorta ma solvix il-problema ta' traffiku, anzi ġiġ tixxiftjata f'postijiet oħrajn. Aħna qegħdin nisimgħu u dejjem smajna lil min jifhem fis-setturi varji u qed noħorġu bil-proposti tagħna. Fir-rigward ta' dak li jedna fit-2017 li Malta għandha bżonn a light metro system fejn inti jkollok hybrid bejn metro u anki karozzi tal-linja u sistemi oħrajn biex inti tifrex kemm jista' jkun u tagħti l-aċċess għal kulħadd li juża t-trasport pubbliku imma li jkun effiċjenti. Dwar l-użu tal-kannabis, Grech qal li l-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalisti qed ipoġġi l-interessi u l-ħarsin tat-tfal u ta' dawk l-aktar vulnerabbli l-ewwel qabel kollox. U qal il-Partit Nazzjonalista kien strumentali biex l-użu tal-kannabis f'ċertu metodi ikun dekriminalizzat. Iżda jeħtieġ li bħala pajjiż nirrealizzaw li liġi bħal din jekk tgħaddi se tħalli reperkussjonijiet kbar speċjalment fl-iżvilupp taż-żgħażagħ u tas-soċjetà ta' għada. Meta mistoqsi dwar l-aħħar rapporti dwar l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, Grech qal il-poplu għadu qed jinżamm fil-ama jekk l-eks Prim Ministru Joseph Muscat issejjaħx għall-investigazzjoni jiem wara li kien żvelat kif dan ħaq eluf ta' euro f'konsulenzi minn kumpanija fl-Iżvizzera li rċeviet miljuni mingħand Stewart Healthcare waqt li kien qed jgħaddi għandhom id-dil tal-isptarijiet mingħand Vitals Global Healthcare. Il-Kummissarju tal-Pulizija għandu obbligu illi investiga, għandu obbligu illi jara jekk hux minnu dak li qed jiġi allegat biex jekk mhux minnu allura għandu kull dritt Joseph Muscat għadda fismu, però jekk huwa kif huwa indikat, allura jrid iwieġeb għal emilu għaliex dak ifisser li hemmhekk għandek abbuż serju. Allura meta jiena nara li għaddiet kważi ġimgħa issa u l-Kummissarju tal-Pulizija għadu ma għamel xejn jew jekk għamel għadu ma qalinniex li beda jinvestiga, allura dak jinkwitani għaliex il-Kummissarju tal-Pulizija għandu obbligu li jkun trasparenti. Għaliex partikolarment għandna l-komunità internazzjonali li diġà poġġietna fuq grey listing u qiegħda tħares lejna biex tara jekk aħna hux verament se mmorru wara l-ħuta kbira jew ħanibqgħu mmorru wara l-ħuta żgħira. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ma jistax ikun li l-politiku jibqa' jaħrab il-ġustizzja u mhux biżejjed li ngħidu li eks Prim Ministru għandu l-obbligu li huwa jwieġeb għax l-istituzzjonijiet għandhom jitħallew jaħdmu b'mod indipendenti.